U di sa dal-għodu hija Roħ Kelin u Ġorġa u li jiena żammit. Flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u li lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-ħemim u billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u li lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-nubietna li wassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. Sawwa fuqna mulej l-grazzja tiegħek biex aħna li bit-tħabbira tal-anġlu għarafna li Kristu ibnek sar bniedem bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-seb tal-qawmin mill-lwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-profeta Iżajja. F'dak iż-żmien, il-mulej sokta jkellem lil Aħaz u jgħidlu: Itlob sinjal għalik mingħand il-mulej, Alla tiegħek, f'qiegħ l-art jew fil-għoli tas-smawiet. U Aħaz wieġeb: Ma nitlobx, ma rridx nittanta lill-mulej. U l-profeta wieġeb: Isimgħu mela, dar David. Mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lil Alla tiegħi. Għalhekk is-sinjal jagħtulkom Sidi stess. Araw, ix-xebba titqal u tilet iben u semmih Emanuel. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Ħajidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja, ngħidu flimkien, ħajidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Tal-mulej il-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija. Għaxu fuq l-ibħra waqafa u fuq ix-xmajjar fis-sot qiegħda, ngħidu flimkien, ħajidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Min jista' jitla' fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf u qalbu safja? Min ma jagħtix ruħu għal fruwa ħajidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla s-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Ħajidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Tieni qari. Bidu tal-ittra ta' San Pawlo Apostolu lir-Romani. Pawlu għaddej ta' Ġesu Kristu imsejjaħ biex ikun apostlu maħtur għall-Evanġelju ta' Alla. Dan hu l-Evanġelju li Alla kien wieħed permezz tal-profeti fil-kotba mqazza dwar ibnu Ġesu Kristu Siedna li skont it-tnissil tal-ġisem twieled min-nisel ta' David. U skont l-Ispiritu Santu ġie rivelat bħala iben ta' Alla b'kull qawwa permezz tal-qawmien mill-imwiet. Bih aħna rċivejna l-grazzja tal-apostolat biex inwasslu għall-ubbidjenza tal-fidi il-bnedmin fost il-ġnus kollha għal ġieħ ta' ismu. Fosthom tinsabu intom il-koll, imsejħin biex tkunu ta' Ġesu Kristu, lill-maħbubin kollha ta' Alla li jinsabu Ruma imsejħin biex ikunu qaddisin. Grazzja lilkom u slim mingħand Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja.
biex xebba tnisel u jkollha iben u jsemmuh Emanuel Alla magħna. Il-mulej ma'kom mill-Evanġelu skont San Mattew. It-tnissir ta' Ġesu l-Messija sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien sarethom bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust ma rridx ixandara quddiem kulħadd għamel il-ħsieb li jibgħatha bil-moħħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, derlu anġ tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi bin David, xella tibżat jieħu għandek il-Marija? Għax dik dak li tnissel fija ġej mill-Ispirtu Santu. I se jkollha iben, int issemmih Ġesu għax jisalva l-poplu tiegħu minn nubietom. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal ara x-xebba tnisser u jkollha iben jisemmuh Emanuel li bil-sienna jfisser Alla magħna. Ġuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħa lil martu għandu il-kelma tal-mulej. L-aħħar żewġ tieħdut hekk mela għadu jiftakar it-tieni u t-tielet ħadd tal-Avvent kellna l-figura ta' Ġwanni l-Battista. Issa dan ar-raba' ħadd huwa l-figura ta' Ġuseppi. San Ġusepp illi San Mattew jagħtih l-ogħla ġieħ l-isbaħ paninġierku. L-aqwa ħaġa li seta' jsejjaħlu. Jgħid kien raġel ġust. Żewġa Ġuseppi kien raġel ġust. X'jgħid iktar? Raġel ġust. Jgħix perfettament it-tagħlim illi kien jaf sa minn xkunitu it-tagħlim tal-Bibja. U peress li kien ġust meta attenda lil mara tiegħu hija tqila ma rridx jagħmel xi vendetta minnha, imma qal issa nitlaqa' baxx. U dak il-mument jidillu l-anġlu u interessanti ħafna din semmewha. L-anġlu x'jgħidlu wara li jgħidlu x'ġara u ma ġarax li ġara bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, jgħidlu i se jkollha iben. Imma int sa semmih Ġesu għalhekk illi aħna meta iktar ngħidu konna ngħidu bil-Malt missier putattiv. U ħafna iktar minn hekk. Huwa missier awtorevoli, mhux biss putattiv, awtorevoli. Għaliex fil-regolamenti tal-lut ta' żmien Kristu kien ir-raġel li jagħti l-isem lill-ibnu. Int issemmih Ġesu. U xi tfisser il-kelma Ġesu? Jgħidilna, ikompli jgħidilna San Mattew f'din id-dehra tal-Anġlu. Tfisser Ġesu Salvatur, għax huwa jsalva l-poplu tiegħu minn nubietom. Li ma jgħidilniex, u San Ġusepp żgur li ma fehmiex, hija kif Ġesu kellu jsalva l-poplu tiegħu. Għaldaqstant fil-Vanġelu ta' San Mattew, kull meta naqraw il-kelma Ġesu, mhix biss il-persuna, ifhmu għadin, fil-Vanġelu kollu mhux biss il-persuna, imma anke r-rwol ta' dik il-persuna. Meta tara Ġesu qed tgħid il-bniedem illi ġie biex isalva. U meta ħa jsalva? Misteru. Dan misteru li qegħdin kapitlu l-ewwel ta' San Mattew jikxfu f'kapitlu 27. Meta Ġesu wara li ħassel saqa l-Apostli
imbagħad biddel il-ħobs qalulhom dan hu ġismi. It-tieni waħda meta Ġesu biddel l-imbit fid-demm tiegħu qalilhom dan hu demmi tal-patt il-ġdid. Dan hu demmi illi beħintom se tiksbu s-salvazzjoni. Kif ngħidu anke fit-talba tal-konsagrazzjoni ta' kull darba fil-qudiesa. Tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Il-patt għal maħfra tad-dnubiet. Meta qed jgħidlu inti semmeħ Ġesu għassa jsalva, dan ħajsalva bid-demm tiegħu, bil-mewt tiegħu fuq is-salib. Din hija l-ewwel parti tal-Vanġelu. Imbagħad it-tieni parti tiegħu taqleb fuq l-isem ieħor. L-isem li 600 sena qabel jew ftit iktar kien ħabbar il-profet Eżajija, smajnija fl-ewwel lezzjoni. Għaliex San Mattew li naħseb smajtu xi darba ma sameħ San Mattew, il-Vanġel tiegħu kien indirizzat lil-Lut. Għal kemm waslitniex verżjoni bil-Ludi, imma bil-Griek, però jidher li kien indirizzat lil-Lut u miktub bil-Lut. Għalhekk jispjegalu, jgħidilhom dan kollu ġara biex jiseħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta. U hemmhekk għandna xi ħaġa differenti. Għalilna x-xebba jkollha eben u fil-plural, mhux int kif qal Ġużeppi semmeħ Ġesu, issa hekk jgħidilna huma fil-plural u jsemmuh Immanuel. Immanuel, sawa għandna kelma bil-Malti tfisser l-istess magħna, hija l-kelma Immanuel ġej il-kelma magħna, magħna el Alla. Minn l-kelma Manuel magħna iftakruha din, iftakruha aħna ngħidu magħna. Manuel minn hemmhekk ġej l-kelma. U el Alla, Alla magħna. U hawnhekk għandna nagħmlu mistoqsija. Dan Alla u magħna jew tala u tbiegħed minn magħna. U l-istess San Mattew ma jgħidilniex hawnhekk kif Alla u magħna. Dal-mument ma jgħidha darbtejn ora fil-Vanġelu, fin-nofs u fl-aħħar. Fin-nofs tal-Vanġelu San Mattew jikkwota l-Ġesu jgħid fejn hemm tnejn jew tlieta miġbura f'ismi, hemm jien f'nofshom. Hemm jien magħhom. Aħna nemmnu li bħalissa Ġesu qiegħed magħna għax miġbura f'ismu. Mela Immanuel Alla magħna u hawnhekk bħalissa preżenti. Hawnhekk fis-Santorja ta' Pienu. Preżenti magħna qegħdin nisimgħu l-quddiesa. Imbagħad fl-aħħar jerġa' jsemmija fl-aħħar tal-Vanġel proprju fl-aħħar net, l-aħħar kapitlu. Meta Ġesu kien tiela s-sema. U hawnhekk għandna żewġ kolonni li fuq huwa mibni il-Vanġelu ta' San Mattew. Il-kolonna ta' Ġesu jisalva u l-kolonna ta' Alla magħna. Fl-aħħar net ġettilkom Ġesu li jisalva fl-aħħar ċena u Alla magħna fejn. U għatjela s-sema, inkwetaw, ħajħallina weħedna, x'ħan għamlu issa? Ma nistgħu nagħmlu xejn, x'ħan għamlu? Weħedna. U kif jispiċċa l-aħħar kelmiet tal-Vanġelu ta' San Mattew. Jiena magħkom, jiena magħkom sal-aħħar ta' żmien. U veru hekk hu l-Knisja għaddiet minn numri kbar ta' persekuzzjonijiet. Għada għaddejja bħalissa f'diversi pajjiżi, pereżempju fl-Afrika, u mhux biss. Imma għax Alla magħna, jiena magħkom, il-Knisja għadha sħiħa u tibqa'. Nagħmlu mument fiskien. U bil-wieqfa.
Meta ngħidu jiena nemmen f'dak il-kelmiet li għattilkom illi qegħdin dan il-Vanġelu. Kelma Ġesu Alla li jisalva, il-kemm għal-mel għal-amana. Jiena nemmen bħala wieħed mill-missier jista' kollu l-għala is-sema u la kollu jidher u dak li ma jidherx. Mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta'al minn issem il-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla dawn minn dawn. Alla veru minn Alla veru. Minn issem mhux magħmud natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel nismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu Marija Verġini sal-bnien. Sal-boħa għalina bata taħt Ponzu Pilatu miet u difno. Fit-tielet jum għammin bellu wiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi mill-glorja biex jagħmelha l-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollniex tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja ġej mill-missier u mill-lebel. Li jmejju u weġġa' flimkien mal-missier u mal-lebel. U li tkellem fuq il-profeti, Knisja waħda, Qaddisa, Kattolika, Apostolika. Nisqarma mudija waħda għal-mafra ta' d-nubiet, istenna l-qawma bil-lubiet u l-ħajja ta' żmien li ġej, Amen. Ħuti eżis, Alla wetta il-wedit tiegħu il-profeti meta bagħat il-libnu Ġesu bħala l-Emanuel għal-amana. Nħejju ruħna biex nilqgħu fl-ispirtu ta' talb u ngħidulu ejja mulej salvana. Għal-Papa, għall-isfijiet, saċerdoti, għal-Knisja kollha biex fija qatt ma tonqos il-fidi tan-nies ġusti li lqew il-Kristu bħala feddej nitolbu. Għal dawk li jħossuha bitqila biex jemmnu fik, biex isibu d-dawlu l-kuraġġ tal-Evanġelu nitolbu għal missirijiet biex bħal Ġuseppi ta' Nazaret jilqgħu bil-fidi d-doni tal-ħajja u jieħdu bir-responsabilità l-edukazzjoni ta' wliedhom nitolbu. Nitolbuk mulej għal ħudna l-mejtin kollha, nitolbuk għal dawk li huma morda anzjan li qegħdin jisimgħu l-quddiesa għal dak li jieħdu ħsiebhom, nitolbuk għal familji li għaddejjin minn xi burraxka biex isibu l-paċi u l-imħabba mill-ġdid. Nitolbuk ukoll għalina l-koll biex inkunu nies ta' fidi fik li ma tonqosna qatt il-weda tiegħek li jien tassew għall-amana nitolbu. Ejja. Alla missier twajja patina li aħna wkoll nilqgħu nnislu fl-ispirtu bis-smieħ tal-kelma tiegħek u bil-ubidjenza tal-fidi bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li dawn l-offerti li aħna ġibna fuq l-artal tiegħek jitqazzu mill-Ispiritu Santu li bil-qawwa tiegħu fil-ġuf ta' Marija Verġni tinissel ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna,
li dejjem u kull imkien raddulek ħaj bi Kristu Siedna. Li ħabbru profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġini stennietu bl-akbar ozza. Ġwanni ħabbru b'tifħim meta qorob u rieħ meta wasal. U jgħid jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għal missieru tat-twelid tiegħu. Jżibna nisru nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja u mal-eżerċiti tas-sema tennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewijiet u l-art li jagħmel bil-glorja tiegħek. Sanna l-ora tas-smewijiet, nbierek, nġej fis-sem il-mulej u sanna l-ora tas-smewijiet. Qaddis tas-sewinti mulej inti lajn ta' kull dusija. Disarek nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisew u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, riġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu jixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, noffulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U biex ċogontana nitolbu l-Ispirtu Sant jaqgħadna f'ġisew wieħed li nieħdu sem bil-ġisew u d-dem ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Fil-qaddija tiegħek Kelin u Ġorġa u Lina Zammit u ħutna l-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamilha magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna missier. Jitqaddes ismek, tiġi saltnat, ikun li trid inti fis-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna d-nubietna għal ma nafu li minnu ħati għalina, għaddaħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlissa nitolbuk mulej minn kull datina fit-tiebol ħna tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikun ħirsa dejjem mid-nubi mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, intet l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jien trid fija
li tax fis-sal ta' għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Nejdu fl-imkien, ħaruf talla li tneħi l-nubiet ta' dinja ħenna għalina, ħaruf talla li tneħi l-nubiet ta' dinja ħenna għalina, ħaruf talla li tneħi l-nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu dak li jneħħi l-nubiet ta' dinja. Ħenin daw kollu ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej, jididħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun infejja. Fiskiet, naġġar repeti, niftakru li Alla huwa magħna, speċjalment fil-momenti diffiċli tal-ħajja. Niftakru li Alla qiegħed ħdejna lest li jenna.
Nejdu flimkien. Grazzi, Sinjur Alla. Grazzi, Sinjur Alla. Grazzi, Sinjur Alla. Nitolbu. U għala li tista' kollox għad qarbinna bil-ħobs tas-sema li jurran tal-fidwa ta' dejjem. Nitolbuk li aktar ma joqrob il-jum tal-festa tas-salvazzjoni tagħna, aktar nikbru fir-rebħa tagħna miegħek biex ċelebraw kif jixra il-misteru tat-twelid ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix wisal tagħna għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Morru l-koll fil-paċi ta' Kristu. Il-ħadd it-tajjeb il-kulħadd.